Birds are singing sweet and low from the trees that gently grow. Soft and soothing breezes blow on this lovely day. Paċi u ġejdi ħabib tiegħi. F'dan it-13 il ħadd ta' matul is-sena sejri naraw fil-Vanġelu kif waħda mara li kienet ila 12 il sena tnixxi id-demm kif rat lil Ġesu kulħadd timdawwar madwaru, kulħadd jaffeċ u jafas fuqu, hija marret minn warajh u messitlu it-tarf tal-mantar tiegħu. Għax qalet li jekk imqar imiss il-mantar, żgur li nfiq. U hekk ġara. Kif messitlu t-tarf tal-mantar, propju ħasset ġewwa fiha li kienet imfejqa. Ħbib tiegħi, mhux il-mantar fejjaq lil dik il-mara, imma l-qawwa ta' Ġesu u bil-fidi ta' dik il-mara. Kif qalilha Ġesu? Alla l-fidi tiegħek fejqitek mur fil-paċi, mhux tal-li biss fejqilha il-marda tagħha imma wkoll ta' il-paċi. Ħbib tiegħi l-esperjenza li għaddit minna dik il-mara. Aħna niltaqgħu magħha hawnhekk ġewwa dan l-eremitaġġ tal-Eċelle, ġewwa Cortona. Għax niltaqgħu ma' nies li jgħidulna kif ħassew lil Ġesu imissilhom qalbhom u ruħhom. Ħbieb niftakar kien hemm driver ta' minibus li ġab grupp ta' turisti hawnhekk ġewwa dan il-post ġewwa l-Eċelle. U dan ipparkja fil-parking area tagħna u t-turisti daħlu fl-eremitaġġ. Dan id-driver baqa' hemmhekk ħdejn il-minibus biex jistennihom. Ħbieb tiegħi dan id-driver qalli kif baqa' skantat li kif ġew lura dawn it-turisti Ingliżi kollha ġew jibku. L-esperjenza li huma għamlu hawnhekk missitilhom qalbhom. Bħalma l-mulej tagħna Ġesu mess il-qalb ta' dik il-mara. Ħbieb tiegħi ħafna drabi jiġri li hawnhekk f'dan l-eremitaġġ jidħlu bħala turisti n-nies, imma joħorġu bħala pellegrini kif ġralhom dak il-grupp ta' Ingliżi. Ħbib tiegħi l-istess esperjenza ta' wieħed mill-ħbib tagħna li jiġu hawnhekk kull sena dan miż-żewweġ b'ġiex tidfal. Qed jgħidilna l-aħħar darba li ġi l-esperjenza tal-konverżjoni tiegħu. Huwa li ma kienx prattikanti, ma kienx jmur il-qudies, il-ħadd ma jirċivix is-sagramenti u qed jgħidilna kif ikkonverta. Dan ġi mal-familja, mal-mara u mal-ġiex tidfal biex iżur dan il-post. U qed jgħidilna li kif daħal sewwa sew mill-bib ta' barra tafux, mill-bib ta' barra. Ħass donnu bħal fewġa kbira ġo qalbu u induna mill-ewwel li kien hemm xi ħaġa sabiħa. Li daħlet ġewwa fih ħaġa sabiħa. U minn hemmhekk bdiet il-konverżjoni tiegħu ħbib tiegħi. Qed jgħidilna li huwa diġà kien mar Assisi, diġà kien mar l-eremitaġġ ta' le karċeri ġewwa Assisi, diġà kien mar ukoll ġewwa l-eremitaġġ ta' Laverna fejn San Franġisk irċieva l-pjagi, imma qed jgħidilna li kif daħal hawnhekk ħass dik il-ħaġa sabiħa u ħelwa ġo sidru. U induna mill-ewwel li għala grazzja mingħand Alla. U hemmhekk beda it-triq tal-konverżjoni. U tant inbidel ħbib tiegħi li dan ir-raġel flimkien mal-mara jiġi ta' kull sena hawnhekk f'dan l-eremitaġġ jagħmel ġimgħa magħna, jgħinna wkoll f'xi ħidmiet li konna hawnhekk jiġu għall-quddiesa jitolbu magħna. Ekku meta Alla imiss il-lub, meta Alla jmiss il-qalb, mhux biss jagħtiha il-fejqan bħalma ta' lil dik il-mara, imma wkoll jagħtiha il-paċi li tant għandna bżonn. Għax meta aħna nagħmlu dak li tixtieq il-qalb ta' Alla dejjem ikonna l-paċi wara kollox skont San Pawl fl-Ittra tiegħu lill-Galatin kap 5 vers 22 naraw li l-paċi hija waħda mill-frottijiet tal-Ispirtu ħbib tiegħi.
għalhekk inħeġġiġkom fil-mulej ma nagħmlux biss bħal dawk in-nies li kienu qed jafsu fuq Ġesu biex imorru lejn id-dar ta' Ġajru ħalli Ġesu jfejjaq lill-bintu li kienet tmut, imma nagħmlu bħal dik il-mara li mhux biss messet it-tarf tal-mantar imma ħallit lil Ġesu imissa. Hekk għandna bżonn ħbib tiegħi li aħna nkunu qalb miftuħa ħalli inħallu lill-Alla jinvadina, jimla il-ħajja tagħna, jimla il-qalb tagħna. Jekk nagħmlu dan, il-mulejja tina slim ħbib tiegħi. Tislied mill-kunvent tagħna tal-Kapuċċini tal-Eċelle ġewwa Cortona l-Italja. Saħħit ħbib tiegħi fil-waqt li nixtieqilkom, kull paċi u ġid fil-mulej. Saħħa ħbib. Birds are singing sweet and low.